Mer sfida tal-lum. Mill-nistan nifhem hija rrelata ta' mal-basketball. Jimporta. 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 Isfida tal-lum għal-mit lira kif indunajtu hija rrelatata mal-basketball. Għana nsibu lilkom intkom għad t-provaw id-daħlu l-basketball ġol-barmin u tirbu mit lira. Però biex nagħmlu għana iktar diffiċli, għan dawrukom għal xahar darbiet qabel. Tixtieq terbaħ mit lira? Le mhux interessat. Tibżam il-ballu? Iva. Illum basketball, ġiet tilgħab basketball magħna? Dak il-barmin fin-nofs? Ġiet titfa' l-basketball fih. Mit lira. Tajjeb. Biex nagħmlu program iktar interessanti u iktar diffiċli, ħażas il-Fabio biex idawwar il-din is-sinjura għal 10 darbiet. Is-soltu ti jkollok naqa' tip tipi hekk nara kbar. Did-darba ħatkun naqra stordu ta' qabel ma titfa' l-basketball. Tlaqna Fabio hija dawwara. 10, tlaqna, il-ballun seġo. Tixtieq terbaħ mit lira? Żgura? Naħseb li inti totta lill-kompetizzjoni għax twila. Taf tilgħab basketball? Le. Għas tipprova? Kumma tipprova ddaħħal il-ballun ġo dak il-barmin. Tirbaħ mit lira, jekk ma ddaħlux ma ġirjej. Nippruvaw. Ejja, ejja miegħi. Fabio ħaj dawrek għal xahar darbiet. U bagħad inti ħad tipprova timmira u tiċċentra l-ballun ġo l-barmin. Tajjeb? Jekk terbaħ mit lira? U jekk titlaq inkun tlift. Ok? Fabio dawara. Close, close, viċin. Etta. Ma dan ġgħand gravi fil-basketball? Mux gravi da' skam sit. Alright, ok. Tafti la' basketball? Insomma. Ġaħ, ġaħ. Ndawruk? Alright. Tlaqna. 10. Kellem ġiġ tfajliet? Iktar waslu biċin nej barmin, ma nafxin. Nistordi għaj tu, nistordi. Ma niskuzi, eh? Alright. Tafta la futbol almenu? Ej, ej, ja. Alright, ma nafru ilek, ciao. Senjur, xismu senjur? Paul Demek. Mela, Paul Demek, indawru Fab. Biċin, biċin. Tipprova toħu ċansu. Mhux hekk. Toħodha sportiv trid. Proset, hekk irridu nisimgħu aħna. X'ismek? James. James. Mela, Fabio, ħad dawru? Ballun! High flyer. X'ismek? Karl. Karl, jekk iddaħal dak il-ballun ġol barmin, għandek mit lira. Għad kellek mit lira? Le? Tixtieq terbaħ mit lira? Mela jgħan ipprovaw. Fabio. Kuma se li jama? Brenda. Brenda, Brenda. Ok, vamos. Unos, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve. Etara, aħna anki spagnoli nipprova nreppu. Insomma, nipprova nfittxu l-ħadd ieħor. Ejja, tlaqna, min irid jilgħab? X'ismek? Rosalie.
Rosalie, kam għandek żin, Rosalie? 13. 13 biss? Ħat ipprova? Xorta. Tajba fil-basketball? Samajta. Tilab l-iskola, ja? Ejja. Alright, alright. Mela, ejja, għan ipprova. Ejja, Fabio, daw għara! Għanajdlek, vera, naħseb t-practice għafna l-iskola, proset, eh? Kważin kon, għanajdlek, sissa, iktar tfajliet kważ daħlu fil-barmin mill-irġil. X'ismek? Katrin. Katrin, għatlab basketball? Le. Għat t-prova l-lum. Għalmet li, no? Mux wertit? Mela, ndawru għafab. Sorry. X'ismek? Jella. Grazzjella, ħat t-prova tilab magħna? Ej, Fab, daw wara. Marna żmerċ ħafna. Inta t-prova? X'ismek? Teres Fab. Ħattu l-breakfast, rajtek tikolha bel? Alright, lissa mela, ħati la pissa, naqa enerġija jek, naqa sukros. Dawar, Fab! Thank you! Niprovawa? Boing! Uh-oh. Ndawruk? Aċar darbit. Senjur, għattara l-arġe għal-veċek? All right. Minnis kolla, da senjur kien l-iktar wieħed viċin. Vera, għandek futur. Mela, Jonathan, zgur, jgħat fi ċansi terba mitlira. Alright? Indawru Fab. Tega l-ballo, nem, l-ballo. Alright, Jonathan. Wadda, Zommu! Zommu! Sajja, għakif jiex. Mux t-ċaqla ta' Jonathan, inta t-immaġan. Kważi, kważi, kważi.